Melvin Toma ta' 41 sena minn Birkirkara ingħata l-maħfra presidenzjali sabiex jikxef dak kollu li jaf dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'Ottubru ta' sentejn ilu u reati oħrajn li kien involut fihom. Fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar lill President ta' Malta tal-maħfra kundizzjonata lil Toma fuq rakkomandazzjoni li għamillu wara l-ħall parir tal-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Dottor Muscat qal li ħadan il-pass importanti biex jissolva d-delitt ta' Daphne Caruana Galizia. Il-President għadu kemm informani illi ħa il-parir tiegħi biex tingħata l-immunità ngħatat maħfra presidenzjali. Bis-saħħa ta' din il-maħfra presidenzjali l-investigaturi nataw l-iktar strument legali b'saħħtu li jeżisti fil-liġijiet Maltin biex toħroġ il-verità kollha dwar dan il-każ. Toma mistennija tixxida tiegħu quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri li qed imexxi l-inkjesta brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. Fi stqarrija l-Gvern qal li l-maħfra hija soġġetta għal numru ta' kundizzjonijiet li jeħtieġu l-kooperazzjoni sħiħa ta' Toma biex toħroġ il-verità fl-investigazzjonijiet u fil-qorti. Il-maħfra tista' tiġi rtirata jekk Toma ma josservax il-kundizzjonijiet tagħha, f'liema każ ikun jista' jittieħdu passi kontriha bbażi tal-informazzjoni li jagħti. L-investigaturi ewlenin ilhom it-tlieta li għadda jitkellmu ma' Toma meqjus bħala l-middleman f'dan l-omiċidju. Huwa ġie arrestat ġimagħtejn ilu meta nqabad f'operazzjoni konġunta bejn il-Pulizija Maltija u l-Europol dwar ċirku ta' ħasil ta' flus. Fl-investigazzjonijiet, Toma wara l-intenzjoni li jitkellem dwar il-qtil ta' Caruana Galizia wara talba formali għal proklama permezz tal-avukati tiegħu. Fl-aħħar jiem il-Prim Ministru firma ittra li permezz tagħha kommetta ruħu li jirkomanda l-maħfra presidenzjali bil-kundizzjoni li s-suspettat middleman jippreżenta evidenza li tkun ikkorroborata fil-qorti dwar dan il-każ. Matul il-ġimgħat li għaddew għamel sigħat twal fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fejn beda jiġi mitkellem mill-investigaturi ewlenin sabiex jagħti l-evidenza kollha tiegħu kemm fil-każ ta' qtil ta' Caruana Galizia u provi oħra li jistgħu jkunu kruċjali għall-Pulizija biex isolvu każijiet oħra. Brabta ma' dan il-każ il-Pulizija arrestat ukoll in-negozjant Jorgen Fenech b'suspett li seta' kienu l-jordna l-qtil ta' Caruana Galizia. Huwa ġie arrestat wara ġimgħat ta' osservazzjoni. Fenech għamel talba wkoll għal maħfra presidenzjali. Bl-Avukat Ġenerali, l-Kummissarju tal-Pulizija u l-investigaturi qegħdin jiddiskutu din it-talba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.